L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch għal darb'oħra reġgħet ikkonfermat ir-rating ta' Malta ta' A+ bi prospettivi pożittivi għal din is-sena. Dan huwa l-aqwa credit rating li qatt ingħata lil pajjiżna. Fir-rapport tagħhom, l-ekonomisti indipendenti ta' Fitch innutaw li tkabbir ekonomiku għas-sena l-oħra laħħaq l-4.9% u li dan mistenni jibqa' sostnut fis-snin li ġejjin. Fitch qed tistenna wkoll li s-surplus tas-sena li għaddiet ikun ilaħħaq il-1.1% tal-prodott domestiku gross. Qalu wkoll sena 2020 mistennija tagħlaq ukoll b'surplus fil-fondi pubbliċi. Fitch qed tistenna wkoll li matul is-snin li ġejjin se jkompli jonqos id-dejn nazzjonali u l-garanziji tal-Gvern. Dwar il-pagi, Fitch rat tkabbir ta' 2.1% meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena 2019. L-inflazzjoni wkoll mistennija tkompli tonqos tul is-snin li ġejjin. L-esperti ta' Fitch Rating juru wkoll in-nies fuq il-kodba tal-qatt niżlu fl-inqas livelli qatt reġistrati fl-istorja. Iżda nnutat li din is-sitwazzjoni waslet għal nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol. Filwaqt li hawn min jipprova jagħti l-impressjoni li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma jgawdux rispett internazzjonali, Fitch laqat ukoll l-impenn tal-Gvern fejn fl-aħħar xhur kompla jsaħħaħ l-istituzzjonijiet. L-esperti semmew kif l-Aġenzija Maltija kontra l-ħasil tal-flus, l-FIU, u l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji, l-MFSA, komplew isaħħu l-multi għal min jinqabad jikser ir-regoli li żdiedu għal 3,700,000 euro mis-60,000 li kienu fl-2016. Fitch innutat ukoll l-impenn tal-Gvern sabiex jimplementa r-rakkomandazzjonijiet tar-rapport tal-Manival. Ikkummentaw ukoll dwar l-iżviluppi politiċi li seħħew tul dawn l-aħħar xarejn, fosthom ir-riżenja tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Madankollu, Fitch innutat ukoll il-Partit Laburista baqa l-aktar partit b'saħħtu f'pajjiżna u li minkejja dawn l-iżviluppi, l-ekonomija Maltija mistennija tibqa' tikber b'waħda mill-olarati fost il-pajjiżi Ewropej. L-esperti ta' Fitch qegħdin ibassru wkoll li l-banek lokali se jibqgħu joperaw bl-aktar mod b'saħħtu u nnutaw ukoll li l-ekonomija mistennija tibqa' b'saħħitha anke wara tnejn li ġej, fejn pajjiżna mistenni jkollu Prim Ministru ġdid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.